Il-każ tal-Ispettur Elton Taljana huwa biss wieħed legali u proċedurali. Mhux minnu li l-Kummissarju tal-Pulizija qed jagħti b'xi mod xtur il-Ministru Manuel Mallia kif akkużah il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Ma' One News il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zamit jirreaġixxi għall-akkużi li għamel Busuttil fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd li għadda. Jiena ma jidhirlix li b'dak li qed nagħmel qiegħed nagħti xtur il-Ministru, semmaj ma nifhimx kif kien involut il-Ministru f'dan il-każ. Il-kwistjoni hija waħda purament legalistika u proċedurali li l-Ministru m'għandu ebda sej fiha. La mod u waqqas ieħor ħlief semmaj illi jaħtar il-bord. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għażel li jattakka il-kredibilità tal-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Kummissarju jirrispondi għall-akkuża ta' Simon Busuttil illi biddel il-korp f'każin politiku. Jekk il-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Oppożizzjoni jippermettu li nagħmel hekk, inkunu naqsu huma mill-ikbar doveri tagħhom u jien inkun qast illi nagħmel xogħol sew. Jiena żgur li mhux se nħalli l-korp tal-Pulizija isir xi gażin ta' xi entità ixini politika jew anke kwalunkwe entità oħra. Peter Paul Zamit jgħid li mill-ewwel ġurnata kienet l-intenzjoni li jordna inkjesta interna kif fil-fatt għamel fis-sigħat illi għaddew sabiex ikun stabilit kif il-Pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali arrestaw u resqu l-qorti persuna żbaljata brabta ma' ħowda f'Birkirkara. Dak illi l-istess bord sejjaħ żball tal-Pulizija illi resqu lill-ewwel persuna l-Borġ f'dan il-każ kien mill-ewwel kellu ntis illi jkun investigat, però ovvjament b'żewġ investigazzjonijiet li jistgħu jkunu paralleli u jtelfu l-xulxin ma kienx se jkun hemm ġustizzja. Ħallejna l-ewwel każ jiġi investigat, issa l-korp qed jara l-kontinwità tas-sitwazzjoni. Dan ukoll sabiex meta mmorru għand l-Avukat Ġenerali għal parir ikun parir komplet dwar is-sitwazzjoni kollha. Dwar il-każ tal-ħodab infetħu żewġ investigazzjonijiet, waħda mill-Pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali immexxija mill-Ispettur Joe Merċieqa li waslet biex fis-7 ta' Awwissu jitressa l-qorti Daryl Luke Borġ. It-tieni investigazzjoni kienet qed issir mill-Pulizija tad-Distrett fejn jumejn wara l-Ispettur Elton Taljana ressa l-qorti lil Rodri Grech. Il-Kummissarju jgħid li kien nuqqas kbir tal-Ispettur Taljana li baqa' jippersisti bl-iżball u waqt li jaf li hemm persuna arrestata ma tkellimx mas-superjuri tiegħu illi ressaq persuna oħra brabta mal-istess każ. Li ma kontx taf huwa żball. Li taf u tippersisti skont l-Ingliżi skont il-Latini huwa diaboliku. In-nuqqas insegwitu tal-Ispettur Taljana skont il-bord li ikkonferma dawn il-fatti kien illi kien jaf u ma ikkomunika ma' ħadd. Il-Kummissarju jgħid li baqa' sorpriż meta qara r-rapport tal-Bord tal-Pulizija illi jgħid li Elton Taljana bħala spettur ma jafx jagħmel qatt ta' akkuża. Peter Paul Zamit jisħaq li kien nuqqas serju tal-Ispettur Taljana li ma tax każ messaġġ intern li rċevih bħala l-Ispettur tad-Distrett fejn seħħ il-ħowdab li tressa il-qorti Daryl Luke Borġ. In-nuqqas ta' uffiċjal illi jaqra kuljum il-messaġġi huwa nuqqas serju ta' amministrazzjoni. Iżda minkejja illi l-Bord tal-Pulizija ikkonkluda li n-nuqqasijiet li saru fil-każ ta' identità żbaljata li wassal għall-arrest ta' Daryl Luke Borġ kienu dovuti għan-nuqqas tal-Ispettur Elton Taljana, il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil għadu qed jiddefendi lill-Ispettur Elton Taljana.